L-Arċidjoċesi ta' Malta u l-Fondazzjoni Wirt Arts naffirmaw ftehim storiku sabiex tiġi restawrata l-Knisja ta' Santa Barbara fit-Triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta. Din il-Knisja kif naraw llum tmur lura s-seklu 18 u fl-aħħar snin ma kienitx imħarsa sew tant li sofrit miħsarat sostanzjali. Net News kellem Monsinjur Paul Vella fejn spjegana l-importanza ta' dan il-ftehim. L-iktar ħaġa importanti huwa li nerġgħu nġibu din il-Knisja għal ġmiel li kellha fil-bidu. Il-għaliex konna nammettu għawn biċċiet minna li huma propju niddeja nuża l-kelma diżastru imma hemm bżonn. Diversi komunitajiet barranin jużawha u allura bla dubju ta' xejn l-importanza li tkun f'posta ma tieqaf qatt. Min-naħa tiegħu Mario Farrugia mill-Fondazzjoni Wirt Arts naspjegan iktar fid-dettall x'sarat għandha din il-Knisja. L-ewwel ħaġa hawnhekk hawn problema ta' dħul tal-ilma, hawn problema oħra tal-umdità, hawn problema u infestazzjoni ta' termites. Ġifieri dawna qod minnhom irridu jiġu trattati kemm jista' jkun malajr biex ma komplix taggrava l-ħsara. Però l-iskop huwa illi x-xogħol li jsir jarġiegħati naturalment il-glorja li darba din il-Knisja hekk importanti illi kienet tal-konfraternità tal-Bombardiera u mbagħad aktar tard bdiet tintuża wkoll mill-Kavallier ta' Provanza. Propju fid-daħla tal-Belt tingħata il-glorja li xraqilha. Is-sagristija tal-Knisja hija parti mill-Knisja ewlenija li nbniet fl-1573 biex imbagħad din il-Knisja nbniet minn ġdid fl-1739. Fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan din kienet il-Knisja tal-Bombardieri u fil-fatt ħafna minnhom jinsabu mitfuna fil-kripta tal-Knisja. Fl-1904 kienet tqiegħed statwa tal-Verġni Marija fil-faċċata tal-Knisja biex tfakkar il-50 anniversarju mid-definizzjoni tad-domma tal-fidi dwar it-tnissil bla teba tal-Verġni Marija. Illum din il-Knisja hija l-Knisja parrokjali tal-Ingliżi, il-Franċiżi u l-Ġermaniżi li joqogħdu f'Malta.